Dấu ra sale, sale no ricordo. Ecco, sta facendo. Ciao, dica. Ok, sì. Bella. Buongiorno, il hat. Ne spero che il comgiuma taiba. E l'om nibdew billi inselmu il-memoria tal-professur Oliver Friggieri li kien kolonna tal-letteratura Maltija mill ħafna snin jgħallem l-università. Sfortunatament. Kien jistudja speċjalment fuq il-Malti, kien għamme studji kbar. Kombinazzjoni dal-lejl ukoll smajt il-poezija ta' Pietru Casciaro. Min jaf xi il-poezija ta' Pietru Casciaro? Hija kitba tal 15-il seklu, jiġifieri qabel l-assedju l-kbir, dwar poezija bil-Malti, l-eqdem kitba bil-Malti. L-instabet sissa, għax ma tistax tgħid. U di kienet instabet minn De Soldanis kienu qegħdin il-librerija u xi ħadd ieħor insejt x'ismu li. Sardi Saba, u mbagħad kien qal il-De Soldanis. Godfrey Whittinger u Patrick Sardi Saba. Eh, Patrick Sardi imma u sabu għal ġo ktieb. Meta jkollu ktieb. U jisib il-karta ndaħra l ktieb. U sabu li kienet l-iktar kitba antika darbohra niprofa niprepara bil-Malti u naqrawa kif kienet bil-Malti ta' dak iż-żmien u nikkomparaw fuqa. Ħan il-ħunota ta' xismu. U da kien minn kitiba kien jismu Pietru Casciaro. Malti. Minn Kassar naħseb spiċċa. Jista' jkun ukoll. U l-poezija semmewa l-kantilena. Mela, illum se nibda billi nitkellem fuq il-konsistenza. Sewa, li għax il-ġimgħa l-oħra bejn ir-recording tat-tieni parti ma ġiex tajjeb, bejn li kellna ħin qasir. U għaddejni minnum rieħ u probably li laqas jemma kont qed nifhem x'in ngħid, aħseb wara intom li kontu qed tisimgħu. Mela, hija xi ħaġa essenzjali li matul il-kitba inżommu konsistenza. Speċjalment fejn jitlu l-karattri li nkunu qed nikbu dwarhom fl-istorja tiegħi. Pereżempju, kif nistgħu nagħmlu dan? Billi nieħdu noti dwar dak li nkunu qed nikbu ta' kull karattru. Mela jekk inti qed nar l-erba' li jekk qed niddiskrivi l-Pietru, qed ngħidu Pietru Casciaro, u Pietru għandu vizzju meta jkun ħosbien joqgħod sejjer hekk dik tiktiba. Biex jekk inti mhux biex tuża f'kull chapter da, imma jekk użajta f'chapter 3. U mbagħad iktar il-qudiem erġaj tinkwatajtu lil dal karattru inti. Jerġa' jagħmel hekk biex dik tkun sinonima miegħu mal-karattru individwali. Din tkun dejjem żommej tiġi moħħok u meta tiġi għalih inti kif tkun qed tikteb l-istorja ta' ħajtek u l-kappillan li kien hemm 25 sena ilu semmejtu fil-bidu u rġejt semmejtu iktar quddiem anke jekk qed tikteb biografija. Ittieħ dak il-kulur, semmejnieh il-kulur. Jekk inti għandek il-xi ħadd
titiżommu individuali jekk għandu Vezio jgħid u d-dinja biex jgħid xi ħaġa, dik tkun tiegħu biss. Mhux jekk tgħidha l-mara tiegħu wkoll jekk jgħidha Peppi tal-petrolju jgħid l-istess ħaġa, iżommu affarijiet, issa nurikom fil-fajl li ġej wara dan. Jekk nieħdu Enzo Rosi dik, stupenda. Meta kon naraw ta' Enzo Rosi, in-notar, kull ma jgħid dejjem irid jgħid kaspitina. Sewa, u dik it-timbru tiegħu, imma Enzo qatt ma jgħidha kaspitina. Semna? Dik tajba proset tal-ismi. Mela, jien inżomm dal-fajl li fih ikolli il-chapter number, ikolli il-content. L-importanti huma chapter number, il-contents tal-istorja u d-data meta ħad tiġri, anke qatt ma semmejta jien fid-data jew rar insemmiha, imma għalija għall-kronoloġija li tkun naf x'ġara dikinhar. Sewa, dikinhar għadtilkom li f'data partikolari għandi 14-il chapter għax qed nikkonċentra x'qed jagħmel A, x'qed jagħmel B, x'qed jagħmel C u x'qed jagħmel D. Mela, inti għandek kronoloġija ta' x'ġara f'dawk l-24 siegħa. Mela, din, kif qed taraw hawn, hija id-dejta tal-karattri, l-inżomm fuq il-karattri. Mela, għandek l-ewwel karattru għandek il-numru ta' kemm il-karattru hemm. Sewa, diqbad biċċa żgħira minnha, f'liema chapter jitfaċċaw, kemm għandhom żmien bejn wieħed u ieħor, sewa, għaliex tgħid kemm għandu żmien. Għax jekk inti da għandu 63 sena, ma tistax tgħid li t-tifel tiegħu għandu 55. Sewa, mar inti titiżżomm id-distak. Dikinhar tkellimna wkoll fuq kemm importanti l-ismijiet li tagħti lill-karattri tiegħek. Mela jekk inti tikteb l-istorja fin-19 bbażata 1980, sewa, u dal-karattru għandu 70 sena, tittara x'kienu l-ismijiet popolari fin-1910 biex it-teħli sem, sewa, mhux se tagħmlu jismu isem li qed nużaw illum, sewa, tittamlu isem li kien popolari dak iż-żmien, Peppi, Gianni, Domingo, sewa, is-sena ta' meta qed tiġri l-istorja importanti wkoll, sewa, u mbagħad kif qed tilkom tikteb id-description tal-karattru. Hawnhekk baħt fajl antik għad hemm ħafna iżjed miżjud magħhom dawk, sewa. Mela, dik iżomma wkoll u mbagħad hemm il-paġna l-oħra ta' fejn għandek id-dettaljiet tal-kapitli. Sewa, mela nżomm il-chapter number, jiena nżomm il-word count ta' kull chapter. U ta' kemm għandi total ukoll. Iva, iva, kif inlesti kapitlu irrid nibni di x'isema il-window. Sewa, kif qed tilkom qed naraw id-date ta' meta qed jiġru l-affarijiet, sewa, u d-dettall x'intax qed jiġri f'kull kapitlu. Sewa. Il-plot. Jien li tallimt waħdi. Qatt ma mort. Jiġifieri ma nafx jekk jagħmel hi xi ieħor jew jekk hiex regola li tagħmel, però jiena nsiba li tgħidi. Sewa, għax peress li mhux qed tagħmilha meta qed tikteb novella, sewa, imma jekk tikteb xi ħaġa iktar fit-tul, inti ikollok bżonna. Sewa, għax tittamel ċerti referenzi u l-konsistenza li qed nitkellmu fuqha, għax il-konsistenza tidħol mill-bidu sal-aħħar tar-rumanz jew tal-biografija li tkun qed tagħmel, inti ma tistax tgħid jien minn dejjem inħobb il-qum kmieni u mbagħad darba ġi xi ħadd għandek fit-tminja u tgħid qata' lir-raqda. Sewa, mela jekk inti imdorrija tħobb kmieni. Dik, irid ikollok dik il-konsistenza, għax imbagħad dak li jkun li qed jaqra. Jgħid għaw żball kardinali. Sewa? Mela,
Il-plot irrid tkun iżommok taqra sa nidħlu fija aktar dettal iktar qudiem. Ara l-istorja mela bej qed ngħidu kif se noħolqu l-plot. Mela irrid ikun plot li jżommok taqra. Irrid ikun intriganti l-ħin kollu li dejjem se jiġri xi ħaġa interessanti li jew qed tresqek leja, qed tibni l-aspettattiva tal-qarrej. Sewa, jeħedej. U l-ħin kollu, dik li tkun qed tibni l-aspettattiva tal-qarrej sewa. Sewa? Issa, jekk storja tkunx suċċess, jiddependi dejjem mill-plot. Without fail, dik. Jekk inti ħad tibda l-istorja tiegħek hekk, ħadd il-kel passiġġata, so what? Sewa? Imma jekk tibdija ma temnux ġara meta ħadd il-kel passiġġata, mela inti qbadtni, irrid naf x'ġara jien qed tgħid li ġara xi ħaġa. Biex qabbatni l-kurzita, xalt l-switch li rrid inkompli naqra. Sewa dik nara tilkom, qed naqra ktieb ta' Jeffrey Archer, 250 paġna minn aktar minn 650 u l-istorja da ma bdietx. Bori. U s-sapportajt, s-sapportajt naqra 250 paġna għax kien hemm ħabiba tiegħi u r-rakkomandaturi dal-ktieb. U wara 250 paġna, qatt l-isma xallin. Għedt l-isma xad, dik x-istorja jgħi, 250 peġu l-istorja ta' ma' bieġ. Ta' Jeffrey Archer ma' nsejċis, mux armejtu. Armejtu fuq il-vapur ta' għdi. Tlaqtu. Minnofs ta' l-istorja. Kif? Minnofs ta' l-istorja, ma' tkomplija. U ta' l-għabbeġ ġan. Eħe, tista' u koll. Per eżempju, meta ktibt l-aħħar bewża, l-istorja tibda. Issa nar l-erba niprovaw ġew jekk jista' nerġgħu nuru video jew tnejn. L-istorja tibda meta daqgħet lill-mara. U mara ħabbat insieħbu f'nofs tal-għaj qallu tilt il-marlin. Mbagħad daħlu ġewwa u beda jirrakkuntalu kif wasal biex joqtol lill-mara. Dażgur, dażgur, di, għalhekk trid toħloq l-aspettattiva fil-qalbej, iġġalu jkompli jaqra bil-fors, taqbdu minn griżmej, ġew, taqbdu minn griżmej, poġġeħ bil-qedem, jaqbad il-ktieb u ma jitilqux mill-bidunet. Di. Eżgur, issa ħana għamlu pawza, ħana qralkom, da semmejtulkom il-ġimgħa l-oħra. Il-ktib maħruqa ħajja diġrajja vera din qalbet b'kull il-sien. Din ittieħdet Franza di tfajla 14-il sena. Sewa? Smagljata tabiba biex ħarġita minn ġospital. Għax missiera, peress li nqabdet ejra, missiera ġal li l-ħatnu jitfala barmil żejt minn fuq it-tinda. Immaġinaw. X'qed ngħid kontra l-ebda reliġjon, qed ngħid x'hawn miktubaw u x'inhi veru din reliġjon. Mela, ħanaqraw din il-pejġ. Jien tfajla għandha timxi pasmaġġel, brasa baxxuta. Daqs li kieku qiegħda toti l-passi li qed tagħmel. M'għandha dritt tiżvija mit-triq li tkun miexja jew tħares il fuq. Għax jekk raġel jaqbada tħares leħ, qiegħed tiġi mxandra mar-raħel kollu u tkun magħrufa bħala ċarmuta. Jekk xi ġara miż-żewġa, xi xieħa, xi ħadd kwalunkwe jara barra mingħajr omma jew oħta kbira magħha, mingħajr ngħaġ, mingħajr qatta tibel jew mingħajr it-tobija tagħha tat-tim, jgħidu li ċarmuta. Tfajla trid tkun miż-żewġa qabel ma tkun tista' terfajnija mill-art u tħares dritt quddiemha, jew tidħol ġo ħanut, jew tqaxxar ħuxbeja u tilbes il-ġojjelli, miż-żewġa t-14. Jekk tifla ta' dik l-età tkun għadha maż-żewġiġ, il-villaġġ kollu jibda għaddija biż-żufjet.
imma tifla trid tistenna wara minn imissa. L-ewwel trid tiżewweġ l-akbar bint, imbagħad jiżewġu l-oħrajn ta' waraja. Jiġifieri, kif taqraw jekk taqraw din l-istorja? Peress li oħta l-kbira kellha marda mentali, diffikultà mentali. Mela di qatt ma tiżewweġ, qatt ma ħassibx raġel li jiżewġa. Tewa, mela jekk għandha ħames ħuta bniet oħra, dawk ħajbqgħu hemm. There's no way li jistgħu jiżewġu. F'din reliġjon il-Musulmani, is-siqiedha miktuba wkoll, jekk inti għandek naġa, aħjar milli għandek tifla. Għax naġa taħliba u t-tikil ħalib, jġizza u jkollok is-suf, meta tikber toqtola u tikola. Tifla trid ittija biċ-ċart biex iżewġa, trid ittija somma flus u trid tgħixha sakemm issib ir-raġel li joħodha għandu kemm għandu żmien. Imma ma tistax taqbeż l-14 biex tiżewweġ. Ewa, mela, ħaniqfu hemm fuq din u nkomplu fuq li konna. Ċarmuta prostituta tiġi. Mara ta' trid. Dik storja vera. Storja vera. Leġ, raġol Palestina. It-tifla spiċċat Franza biex. Da maqlub għal-Malti. Ħana rawx isimha propja. Suwad, għax għalu għalija msemmi, għattara, hija isimha Suwad, it-tifla. U veru sabiħ dar-rumanz, realistiku, imma kif għattilkom, jaqbdek minn grizmek u qabel tispiċċaħ, ma tidrux minn idejk. Mela, konna qed ngħidu li jekk inti tibda l-istorja tiegħek ma temmux ġara meta ħadtilk il-passiġġata. Hemmhekk għandek diġà bang, għandek grip, batni inti u ħloqt l-interess minn kopra naqra sakemm l-istorja tibqa' żommi. X'jiġifieri sakemm l-istorja tibqa' żommi? Għax jekk inti sakemm. Skużani, iġġempillek wara 11 fuq ta'. Għax qiegħed meeting. Qiegħed meeting sorry ġew. Rid naqtaw u ġibtu flok. Anyway. Mela, x'ku qed ngħid? Mela, l-istorja trid tibqa' iżommok il-ħin kollu. Sewa, għaliex, għax jekk inti filli qed tgħid x'ismu qedlek ma temmux ġara meta ħaddilk il-passiġġata. Mbagħad waqgħet stejl. Inti li qed li ltqajt ma' Peppino u qal li l-bieraħ mar jixtri l-gazzetta u sab il-ħanut magħluq. Mela inti trid iżżomm momentum jgħidulu, sewa. Mela, biex iżżomm qari tiegħek qalbu l-paġni waħda wara l-oħra irid ikollok plot li jaħtafu għadni kif ngħidha minn bliżmejhom u jżommhom hekk sal-aħħar. Hawnhekk diġà qrajtilkom is-silta minn l-istorja ta' Suwad li nirrakkomandalkom maħruqa ħajja, sabiħ immens anke fil-librerija tal-pubblika sibuh żgur, probabbli tiżdoqgħodu fil-kju għalih. Imma dan ilu għandi jinxtrajtu mal-li ħareġ għax veru tajjeb. Ilu 10 snin, jiġifieri llum ma naħsibx li għadhem kju għalih, imma titilfux. Titilfux. Mela, allura xi jkun plot? Sewa ħa nerġgħu modlu fuq il-plot u nfasizzaw il-ċisbu. Il-plot huwa sekwenza ta' ġrajiet, mela mhux tlaqt bil-kelb biss, trid tibqa' jridu jibqgħu jiġu l-affarijiet. Sekwenza ta' ġrajiet li jiffurmaw l-istorja. Il-ħaġa li ġiegħel lill-qarrej jibqa' jara. Ħa naqralkom biċċa dik tibta dalgħodu kmieni. Jien. U għajduli intom jekk ix gripping jew le. Mela, Charmaine Healy nizlet ma' s-sellum u kif ġiet fil-pjan ħarset waraja
u raħt il-bib li kien jagħti għal barra, mela di qed taħrab minn x'imkien. Sewa, it-tawlet il-barra u dak il-ħin kien hemm ħafna nies għaddejjin mit-triq minn direzzjoni u minn foħra. All-ewwel ħasbet li kien ikun l-aħjar jekk tistenna sakemm juħsu xi ftit qabel ma toħroġ, imma ma lajħa ġabdiela. Ħadet żewġ nifsijiet twal biex imliet il-pulmun bl-ossiġnu, dak l-aħħar titwila l barra imbagħad il-bat imbuttat il-bieb u ħarġet tiġri kemm tiflaħ. Bdiet isserreb minn qalb in-nies, daqqa tiġi mal-ġenb u daqqa tiġri mal-ġenb l-ieħor. Biex ma tiġriġ f'direzzjoni waħda, sakemm waslet saħdejn l-ewwel kantuniera, semet ċetiri sparati fid-direzzjoni tagħha. Barra minnhom ħabtet mal-ħajt viġin tagħha ferm u t-tieni waħda ma t-tieni waħda semet għajta tawġieħ u semet lil xi ħadd jaqa' flatt. Daret fitri oħra u kienet se tnaqqas mill-ġiri tagħha. Ta' 50 sena ma kienet ġada xi atleta. Imma beżet li minn kien spara joħroġ minn fejn kien u jmur jiġri fit-tixa. Waslet fil-karozza u qabdet qabel malqet il-bieba kienet diġa staltjat. Saqqet minn hemm qis Anġlu ċkejkel li kien qed jiġri waraħ lu ċifru nnifsu. Hiju s-suq di tħoss ħruq f'ġenbejha. Li aktar madda l-ħin aktar sar insapportabbli. Meta ħasset bida, sabet li l-libsa kienet imxerba bid-demm. Qafset snina ma' xulxin u baqgħet is-suq lejn id-dar. How do you like that? Oh, it's very good. Mela, it's a day in your party in chapter. It's good. Di mux passi. Appunto, ma l'enti. Di marret biex tiġbor. Passaport falz minn anċaħat. Sewa. U waqt li kienet hemm daħlu il-pulizija. Sewa. U għalla minn fejn taħrab. Biex ma titħolx fija u jaqdu li lu biss. Tifhem? Imbagħad tkompli tiżviluppa l-istorja as we go along. Sewa li? Dan huwa l-ktieb li qed niktab bħalissa li għadu maħariġ. Ewa, li għadni ma nafx ismu li inti qed li aħt issuġġeri li isem ieħor nistax ilu. Ħsibt fuqha. Jew issa taħseb titjew. Ma kellek ta' nifmek. Anywhere, inti għalhekk qed tilkom, jekk inti fil-bidu fl-ewwel lesson jew it-tieni lesson qed tilkom li trid tikteb 200-300 kelma kuljum. Sewa? Għaliex? Għax inti moħħok iġġalu jaħseb, iġġalu jdawwar ir-rota. Biex inti kif qed ngħidu, inti għandek il-plot mill-bidu. Inti li tkollok, meta għandek plot, għandek minn fejn kif ħatibda l-istorja u kif tispera li tispiċċa. Imma dik tista' tibda la anytime. L-importanti hu li inti meta bdejt l-istorja taf f'liema direzzjoni se tiġbed. Mela inti għandek it-tmiem diġà tafu jew diġà għandek idea ta' kif se tispiċċa l-istorja, sewa. Però bħal ma tilkom fil-każ tal-isem, mhux bil-forsi tħalli hemm, mhux bil-forsi tibqa' fuq dak it-tmiem, jekk inti intu mhijiex għax inti l-ħin kollu qed taħseb ġietek idea iktar eċitanti li iktar ħataq faslun u l-qarrej fl-aħħar x'in jara l-kelma tmiem. Sewa, għandek il-permess tiegħek innifsek li tibdilha. Fibda? Mela, ħana rġgħu naqbdu fuq il-xi sema. Edna li għandna l-ġrajiet, sewa, u l-plott huwa tiki il-magna tal-istorja. Jekk jieqaf il-plott, mhux ħadd imxi iktar. Dik, is-suġġett li tkun lejali lej is-suġġett. Issa nitkellmu fuq subplots, sewa, mel inti minn barra li għandek il-plot,
biex tgħin is-saplot ċiku. Is-saplot tu. Il-ħaġa li qed tgħin il-magna timxi. Sewa? Jista' jkollok iktar, pereżempju, f'dan għandi, f'dan rumans li qed tibdel, bħalissa għandi iktar minn plot minn saplot waħda. Imma l-plot ewlenija titibqa' hemm u titibqa' hemm sal-aħħar qed tibbaża kollox. Is-saplots kollha qed jgħinuha mhux saplots individwali. Meta ktib l-aħħar bewsa, sewa, l-aħħar bewsa ma kellix plot u saplot, kelli żewġ plots. Għal-chapter 1 u għal-chapter 2. Mela inti għandek chapters jolternaw. Trid toqgħod attenti immens li ma tħallaċ karattru ta' plot A ma karattru ta' plot B. Sewa? U jekk inti kollok bħalma kelli l-pjanjien li fl-aħħar tal-paġni, fl-aħħar page, il-qarrej jinduna li bejda u kużżewġ tejjer hemm 25 sena. Sewa? Mela jekk waħda qed tiġri llum u l-oħra qed tiġri fin-1980, 40 sena ilu, sewa, trid toqgħod attent li lakin hemm cable TV, lakin hemm mobile phones, trid titkellem ma' nies li kienu jgħixu dak iż-żmien, sewa, jew tiftakar inti kif kienet il-ħajja dak iż-żmien, ma kienux supermarkets. Dawk id-dettalji li jifirdu storja minn oħra, però li xorta tal-qarrej ma jindunax bihom. Finta, dik importantisma li jekk jien qed nikteb li ġrat storja fin-1980, għax inħobb ngħid 1980, u storja li ġrat fit-2000. Sewa, ħadd ma jinduna li ta' storja tal-1980 qatt ma jsemmi li ċempel bil-mobile, jew probabbli li għandu l-marassuq. Għax dak iż-żmien ara kemm kien hawn inqas nisa isuqu. Tittaħseb f'daw in-nitigritis hekk l-irqaqat il-fini. Però tkun sottili biex tgħidhom li l-qarrej ma jindunax li daw qatt ma użaw mobile phone, li daw qatt ma kellhom il-mara u tfal erba' karozzi ġodar waħda bħal manna llum. Sewa ir-raġel biss kien ikollu karozza u l-mara titmur tal-linja jew ira twassala. Sewa? Daw, mbagħad fl-aħħar tinduna inti. Meta taqra l-aħħar page u ssib li hemm Vanni qed tilkom ta' Vanni u John, mela inti fl-aħħar tirrealizza li da Vanni u John huma l-istess persuna. Mbagħad tgħid, mela għalhekk daqgħet ma kellu. U bħala għalek daqqat ma rriġtri mis supermarket dejjem minn għanċensu tal-kantoniera, kena morri, għed tifem un bħat tibda t-realizzi daw kif farijiet. Ħafna nien, jena nħob nispiċċu. Għax daw għara kollox il-kors huwa kif nikteb, jien. Ma jena nħob nispiċċu, sorpriza. Inti u ħafna jgħidu jien, inti tkun minn għalik l-istorja tgħid mela hekk. Jiġri. And I make sure li inti ikollok sorpriza x'kien tara l-aħħar chapter jew l-aħħar page. Sewa, pereżempju, bħalissa qed tikteb li mara li qed taqra jgħid mill-ġenna. Sewa, u bdi qiegħu taqra li tgħid li naħseb Julia għatlitu. Julia, żgur Julia għatlitu, qed tara Julia qed tinflaħħar kif tispiċċa ħissa ħa nara x'ħatejni. Għax Julia innoċenti 105%. Sewa, imma ħloq, di, il-toħloq, nibda nwaħħal f'Polin, u x'Polin għatli? Nibda nwaħħal f'Polin jien, jenu nikteb, noħloq ċirkostanzi, mux nwaħħal essaċ, mux nwaħħal. Qed inġala, tgħid ċertu kliem, tagħmel ċertu affarijiet, lill-qarrej jgħid tibqa'. Polini, żguri, ara kemm tidher ma rasew. U jisa għaddi jisemma żgur Polini. Dak triller, inti toħloq lu trill, tħob taqra ta' Agatha Christie, għal-kull Poirot. Jien inħobbu mi, ta' Agatha Christie, nuħax għan naqru.
Eh, hudanet. U inti dejjem toħħal f'ċertu karattru u jien non nuħax għamma. Għax mbagħad inti titranja lilek innifsek. Ġieli nkunu qed naraw dokumentarju ta' storja vera fuq il-Discovery. Sewa? U tibda l-istorja jġara u ma ġarax u l-mara ngħidilha ir-raġel tagħha. Il-raġel tagħha kien il-qudies dak il-ħejja. Satara. Ir-raġel tagħha kwal. Imma ħanoħorġu naqra mis-suġġiet. L-Amerika. Jien għandi ħbib tiegħi Amerikan u jgħid li 80% tan-nies l-Amerika moħħhom minus. Għax inti kif tista' jien ir-raġel tal-Elizabeth. U l-Elizabeth inxurjajta jien. Sewa, li jekk tmut b'aċċident tal-karozza, jien nieħu miljon lira. U dikinhar naqta' l-brejkijiet fl-istess ġurnata. Mhux bla moħti tkun. Mhux bla moħti tkun. Inxurjajta li nieħu miljon dollaru jekk tmut b'aċċident tal-karozza u naqta' l-brejkijiet dak l-istess. U jiġru ħafna affari, araw daw id-dokumentarji ta' ċisma, bli kunu bbażati l-Amerika, tal-bliħ. Ma ta' bjed marti, jow ma laqwa kieku ħafna, den jieħel iż-żgħir, jew kelli jieħel fuq il-kbir, il-bras pajjiżiru, mentri kull hemm rabta ħaddieħor mill-laqwa, eżatt. U jieħel il-vittma tiegħu. Mela. Mela, kif għedna, issa plots, jeħtieġ li jkun eċitanti daqs jew kważi il-main plot biex il-magna tibqa' dejja, da żejt tal-magna. Jekk qatt ma tagħmilha servis u qatt ma tiha żejt il-magna tissija ġieli jiġri li hekk ġieli nkun qed nikteb. U aħna l-kittieba ngħidu tħallġu sqaq u ma nistax noħroġ minnu. U tibblanka. Dikinhar kien hawn sinjura ma naħsibx li qiegħda llum. Qalet li kienet tikteb u waqfet tikteb. Trid tara titterġa' tmur lura mbagħad. Mela inti tħallġu l-isqaq. Mela l-isqaq ma jkomplix, titmur lura inti. Loġika. Sewa? Mela inti mort lura, bdejt taqra. Min erba' paġni lura. Mutajt, mela, għurrit tindu lejn lemin jien, mux nibqa' sejjer dritt, u dak li ktibt jew tarmih. Jew tibdlu, jew tibdel biċċa minnu, tara xi jkun hemm bżonn biex l-istorja terġa' taqba' titriq. Għax inti ma tistax tieqaf hemmhekk jekk inti ma pjanajċ li ta' salem, imma nkella ma jkunx saq ikun it-tmiem. Sewa? Mela, kif qed ngħidu il-plot, is-subplot huma iż-żejt ta' il-magna li għandna qed inħadmu. Ħan jieħdu ir-rumanz ħallini ma' li l-aħħar rumanz li ktieb. Mela, il-plot huwa ta' x'qed jagħmel Bastian. Bastian huwa raġel skizofreniku, għandu 36 sena, għiex ommu kollu mal-mama, qatt ma ħareġ ma' mara, u da kif mietet ommu spissja. Sewa? U bdiet il-ġrajja li qed ngħidu. Is-subplot huwa x'qed jagħmel l-Ispettur Paolo Grixti li huwa dak li qed imexxi l-investigazzjoni biex jara' x'qed jiġri minn daw in-nisa li qed jisparexxu ma jisimhom imkien. Ġobiċċa ċaqa di ta' Malta. Issa ta' min jgħid li Paolo Grixti jidher insibuh f'kull romanz li ktib tien. Sissa għax dan għadu ma dirx. Imma dan bbażat iċ-Ċina. Sewa, ma sif dak jkun ħolidej iċ-Ċina ma ta' fuq għall-koronavirus, imma żgħu. Mela qed ngħidu li l-plot huwa x'qed jagħmel Bastian. Waqt li issa plot li jrid ikompli jgħin il-Bastian fl-istess ħin. Sewa, huwa x'qed jagħmel l-Ispettur
Paolo Grishti biex jipprova jsibu. So, malħan qaraw preparajt sinta jena. Sinta min xismu biex niddistingu bejn il-plot u s-saplot. Mela din hija fuq Bastian. Sewa, Bastian għettilkom raġel 36 sena, eħx kollu mam, u ommu mietet jumejn ilu u baqa jumej ħda jommu la kiel, la xorab, la raqat, xej. Sewa? Mela, xin stembaħ il-ħamis warruf sinar damma ġiftijaw? Kif ġi biex u minn fuq il-puntruna ħassor u ġamjat u bil-kem sara jgħum? Ma wara 48 saja imqajjem u bla ma jitrejjaq ħakmu l-ġuħ. Sforza ftit u rok onqu u mar fil-kċina. Imma ma kien hemm xejn ieħor. Niżel isfel u ħareġ barra biex jara jħux xi ħaġa minn ġol varra għax dak il-bidwi sewa. U qabel ma mietet ommu, qabel ma ġiet gravi ommu li mietet, kellu l-vann mobbi biex fil-ħodu jieħdu għal-pitkali. Mela, niżel u sar bil-vann mobbi biex xejjex. Intebaħ li kienet għamlet ħafna xita, għax kien hemm wisqa dajja ġafliż u siemu u diemu. X'in resaq sab li kollox kien tħassar, dawn arrimi biss tajbin. Gerger waħdu, daħħar jiddu fil-but biex jara kellu xaħġa tal-flus fuq. Imma ma sab xejn. Xenger rasu u dar l-ura. Xin startja, waqba titri, kien diġa beda jidallam, u bla ma jaf fejn skin sejjer, ġibet lejn il-rabat, il-barra mir-rabat ġuħem. Nasa il-ġuħ kollu li kellu, u li kien qed jidlam. U fidlam lemaħ mara għaddejja. Bid bissima f'qalbu naqqas il-veloċità. Imbagħad tfaċċa l-ewwel leħen mill-ġdid. X'biħseb hekk tagħmel? Staqsieh kważi maħsud. Ara, erġajt tfaċċajt int, ħsibtek qatajt qalbek jien. Somm ħalqek magħluq u ħallini kwieġ. Wieġbu biżżejjed lih. Mela hawnhekk għandna is-subkonxju. Qed ikellmu qed jgħidlu li ħajagħmel xi ħaġa ħażina u qed jipprova jraslu. Sewwa ma ġibtu Bastian, tħallihx jindaħallek lil dak. Injuraħ, taqs li kieku ma kellmekx. Wieġbu t-tieni leħen. Mela aħna għandna l-kuxjenza u s-subkonxju ngħidulu t-tajjeb u l-ħażin li daqqa. U għandu żewġ identitajiet fil-fatt min jaqra romanz jara li meta hu qiegħed ma tesi huwa Bastian mod. Meta mhux huwa mod ieħor totalment persuna totalment differenti. Sadattant il-van kien waqaf ħdejn il-mara. Bastian tawwa lidu, ġibet il-bum, il-biut, il-pum u mbotta l-bieba. Tritrik baqa bil ma terġa dimdaż nies la xita u tiħu xi tixriba għalilla bleħen minn mleħ biberija fil-pront ta' qatra kbira f'nofs rasa u jekk kellha xi dubu tirkibx neħħietu. Imbisma imma xi ftit l-istħija komplit talaq il-bieba u rikbet. Grazzi ħabib, Alla bagħatek il-lejla irringrazzjatu ju talaq waraja. Waqt li x-xita bdiet tiġi tiqliel bis-sekondi, kienet ċebba kostuża ta' madwar 25 sena li mill-ewwel fakritu f'Carmen li kien se jiżewweġ fuq. Min jaf x'sar minnha di ħaseb bejnu bejn ruħu. Imbagħad tajjer daw ħsibijiet u dar lejha. X'in tagħmel barra f'dat temp f'dar maltemp kollu Mari għalilha bla ma jaf x'isimha bit bissima bħal. Għal taħħa. Rixt li xtri xi ħaġa l-ommi, għax għadha tagħlaq snina. Għamilt jumejn mixħuta u llum qomt mis-sodda. Oh, kieku ħsibt qabel. Wiġbitu b'ċerta konfidenza. Kemm se tagħlaq ommok? Staqsija kurjuż. 64. Aħna niltaqgħu tmien aħwa, ħames tibniet
u tlitzubien. Jien iż-żajra daqshom mela. Insomma, daqs kemm kienet se tagħlaq ommi kieku għadha ħajja għalhekk lab leħen jeħxi nħarira. Miskin mitetlek, staqsietu sobiena. Iva Mari, għax Mari jismin? Għalhekk biex jibda l-suġġett. Mhux xorta, imma leha, xerin jisibni jien. Sabiħ xerin, joġobni ħafna. Ommi semmietni għall-kuġina li ġiet b'vakanza mill-Awstralja u ħadet grazzja magħha u semmietni għalija. Jekk tara r-ritratt tagħha u tiegħi bil-kemm ma tgħidx li nixbaħha, ix-xita tant qawwiet lil-wiper li kellu u d-diemu għajla bdiet tlaħħaq mal-ilma. Inti qed tara s-suq. Għax jien ma qed nara xejn minn din naħa għalplu tfajla taħdeh. Bil-kemm qed nara jien aħseb wara jien wiġibgħu għax kellu taf li kollhom żewġ wipers, tan-naħa tagħha ma bdiex taħdem, tiegħu biss bdiet kienet qed taħdem. Għax jien ma qed nara xejn kifet. Bil-kemm qed nara jien aħseb wara jien. Mela oqgħod attent taf għax ma rridx inbol nidħlu ġo xi ħajt ħalli fejdi inti għalhekk naqqast kemm stajt. Taf li laqqas qed tixxismek staqsietu xarin. Daħaka ftejt u weġibha Bastian semmitni jomu, ommi, u noqgħod il-Landrijiet. Hemm ħatra ma tax fejn hu l-Landrijiet. M'għandix idea taf, imma naħseb li ġieli smajt bih. Hemm xi ħanurik ir-razzett tiegħi għalilha u jdawwar biex id-direzzjoni. Int mhux suppost se twassal lili. Staqsietu bid-daħka, għadha ma qed tissuspetta xejn. Issa mmorru, kemm nurik biċċa minn Malta li qatt ma rajt u nduru lura. Għalilha waqt li bidel l-kerijiet, imma tad-dar ikun qed jistennewni, Bastja. Mhux se jinkwetaw għalik, serraħ moħħok. Dawk jaħsbu li inti qiegħda tiskanna x'imkien mix-xita. Mala dik introduzzjoni ta' dal-karattru ta' Bastian. Sewa, mbagħad naraw x'jiġri. Issa ħanaraw is-saplot x'qed jagħmel Paolo Grixti. Jorbok, mux għatma jħazin għorri, fil-bidu, 48 kienet, sija jow ġraħ. 48 sija. 48 sija, kem kienet ila mejta ommu, u baqa ħdeja laqam biex jiekol. Eħe. Mux bajbolar. Bicċa mitnej. Mux bajbolar biex jiekol għattu mżom x-karatri. Imma fl-istess ħin, dejjem emmu. Ġo moħħu. Ommu tibda u jisiruħu b'mara issa, aktar ma jgħaddi fil-Rumat. U ommu ma tkunx tridu iżomm għaldi, jien dejjem għandek kontra n-nisa kif il-di qed iżomma. Sawa? U tibqa' tambarru tittuqtola, tittuqtola, tittuqtola. Ommu baqgħet ossessjona ġo moħħu. Ma tħallih jagħmel xejn. Jiġifieri jara kemm għandu problemi mentali. U duwa l-karakter. Għandu l-moħħu ommu l-ħin kollu tiddettallu x'jagħmel u tipprova ġġarru jobdi. Għalkemm mietet, jiġifieri hija proprja kif mietet daħletlu ġo moħħu, ddominat baqgħet tiddomina ħsibijiet tiegħu. Imma eżatt, eh. Jirġi jiġi, sakemm qed jabdu l-ordni tommu, jkun persuna oħra, kif? Split personality. Split personality, eżatt. Għandu dual personality, tista' tgħidilha ħafna affarijiet. Mela, qegħdin John il-post fejn isiru l-autopsji. Sewa, u għandna l-Ispettur Grixti, u għandna l-Professur Franki Camilleri, u it-tabiba Ġeki Ferrugia li qed tgħinu biex jagħmel l-awtopsja. Mela aħna għandna tliet min nies ġodha il-post.
l-ispettur anzjan Paolo Grixti kien fil-kamra mortuarja jassisti lill-professur Frankie Camilleri, il-patologista, u li Frank Jackie Farrugia, tabib forensi. Fl-autopsja ta' Dorien, mela Dorien hija vittma li ġiet maqtula, ma nafux min qatela. Miegħu kien hemm żewġ uffiċjali tal-forensika, wieħed minnhom ġabbar kull biċċa ħwejjeġ li kellha fuqha il-mara l-mejta. Poġġihom u siġilhom f'boros tal-karti separati minn xulxin. Imbagħad refa' wkoll xi ruttam ta' dwiefer. Tafu x'inhu ruttam? Ruttam huwa dak li in-nail scrapings, dawk li jkollok taħt id-difrej. Għaliex jaħduhom dawk? Għax jekk inti qed tifgani lili u jien qbadtek qed niprofa nżommok sewwa u qed niġbed biex dak. Daħt id-dwiefer ta' jdejk jidħol partijiet partiċelli mill-ġilda tiegħek. Sewwa l-imbagħad meta jannalizzawhom permezz tad-DNA jfittxu DNA li jaqbel ma ta' dik il-persuna. Sewwa? Għalhekk u jgħidulu ruttam bil-Malti, jiena peress li użajt dil-kelma apposta għamilt footnote fil-romanz biex min ma jkunx għax jitfisser jitgħallimha. Sewwa? Mela. Ejwa mela. Mela, għal ħinijiet twal għajla tkellmu. Il-profs kien fuq xogħlu, kultant ifissirlu dak li jkun skopra, waqt li Grixti għad bidih marbuta fuq sidru josservah. Għajtu ma qbadtux qed isir minn nisa li qed jisparixxu x Paul. Issa għaddej żmien tafux il-poplu mbeżżaq għatih. Lissen il-patoloġista binkejja. L-ispettur Grixti ħassum nigges għal-kliemu, jekk xejn, għax ma kellhom l-ebda simpatija, ma kellhom xi simpatija kbira jiġuxi. Mhux dejjem inkunu nistgħu ngħidu fejn wasalna fl-investigazzjonijiet tagħna Frank. Imma resqin taf, illum hija waħda naslu. Jackie qabdet titħak u Franki ma kienx jitlef opportunità biex idaħħak lil ta' madwaru, speċjalment jekk tkun mara. Mela la jgħidu xi għaxra oħra. Meta la jgħidu xi għaxra oħra, is-sokta jinkieb ton sarkastiku fleħnu, it-tabib aktar daħket. Diġa sparixxew tmienja jew disa Paul, off-handed ngħidlek ta'. Mela hawn ġibna xi problema għandu da Paolo Grixti biex isolvi dal-każ. Għax laqqas Hercule Poirot ma jista' jsolvi jeħda, għax jekk inti għandek vittma u għandek il-korp, għandek ġisem mejjet mod. Imma jekk m'għandekx taf li ġino sparixxa, imma ma sibtux. Ma tistax tgħid, laqqas tista' tgħid jekk għadux Malta jew lija. Aħseb wara kemm tista' tgħid min qatlu jekk hux mejjed, jekk għandux miżmu ma staġġ x'imkien, jekk ħarabx minn Malta. Ara kemm għandek mistoqsijiet li ma tistax issib tweġiba għalihom. Mela, hemmhekk rajna dik is-silta wkoll. Waqgħajt lil ma fuq kollox. Mistaqsija personali kienet. Ej. Meta tibdi tissemm ispettur, direttur, qed issemm li semmu kull jum. Ma tattent li ma tkunx issemm li jisemmu kull jum jaqgħod ma ta' affarijiet. Iva, ma Watson għanajn. Jena, jekk semmejt Paolo Grixti, u Paolo Grixti jeżisti veru, sawa, mux qed niddiskrivi il-karattru ta' Paolo Grixti, min jaf kam il-Paolo Grixti għawa, ma ta' jenna fuj, għed Paolo Grixti. Lea, niprofa nara, jekk uspettu li ma jkunx hemm ma dof spettur jismu Paolo Grixti veru, għax. Eżatt. Mela, trix nieħdu break, u nieħdu bera kafe, u nġu nkomplu bit-tieni parti.
Mela, mela, mela. Din forz, jaqbel lek dejjem li tikteb li storja fittizja. Stop presenting. Mela, let's go have a coffee.